F'attività politika tal-Partit Nazzjonalista fin-Nadur Għawdex, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li Għawdex għandu jkun fiċ-ċentru tal-Pjan Nazzjonali u mhux jibqa' jingħata l-fdalijiet tal-ħsieb nazzjonali. Il-kap Nazzjonalista tkellem dwar il-ħtieġa ta' investiment akbar fil-konnettività bejn Malta u Għawdex fosthom permezz ta' espansjoni tal-port tal-Imġar, aktar vapuri għal passiġġieri u għall-merkanzija, kif ukoll titjib fil-fast ferry b'servizz aktar frekwenti u adattat għal ħtiġijiet tan-nies u tal-ħaddiema Mawċin. Dr. Borg qal ukoll li Għawdex għandu jingħata aktar opportunitajiet ekonomiċi u ta' xogħol, partikolarment fis-setturi tat-teknoloġija, is-servizzi diġitali, is-sigurtà ċibernetika, l-intelligenza artifiċjali, il-green economy u servizzi oħra ta' valur miżjud. Huwa sostna li aktar servizzi pubbliċi u kumpaniji privati għandhom joperaw minn Għawdex sabiex jinħolqu aktar impjiegi għall-Lawċin stess u l-iskariġġ. Dwar is-saħħa l-kap tal-Oppożizzjoni qal li Għawdex għandu bżonn sptar modern bħala parti min-Netwerk Nazzjonali tas-Saħħa b'aktar servizzi speċjalizzati qrib in-nies. Semma fost oħrajn servizzi relatati mal-kura tal-kanċer, radjoloġista residenti, ultrasound disponibbli 24 sija kuljum, servizzi tas-saħħa mentali, mobile care units u ċentru tas-saħħa fir-Rabat miftuħ 24 sija kuljum. Fil-qasam edukattiv, Dr. Borg tkellem dwar aktar investiment fl-edukazzjoni f'Għawdex, inkluż aktar korsijiet universitarji, kampus modern tal-Emkast u investiment ġdid fl-ITS. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem ukoll dwar il-ħarsien tal-identità u l-karattru ta' Għawdex, qal li l-iżvilupp għandu jsir b'mod sostenibbli u b'rispett lejn l-irħula, il-green belts, il-kultura u l-ambjent Għawġi. Semma wkoll il-ħtieġa ta' turiżmu ta' kwalità u li Għawdex jingħata status ta' reġjun fil-Kostituzzjoni. Il-kap nazzjonalista akkuża lill-Gvern u lill-Partit Laburista politika ta' attakki u kampanja negattiva, qal li l-Partit Nazzjonalista qed joffri nifs ġdid għal Malta u Għawdex ibbażat fuq it-tama, il-familji u kwalità ta' ħajja aħjar.